Kemm tal-Karnival dejjem ikun l-isbaħ hekk għax nuru l-kostumi. Ma jħoss niftit imdejqa wkoll għax inkun qed nieħu ħafna pjaċċi nisfen. Nipparteċipa ġofir u nisfen għax inħobb dak il-hobby. Le jiena nistenna ħafna li jasal sena oħra. Il-Karnival għalija jfisser ħafna ferħ u fejn nistgħu hekk nifirħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.